Illum, l-10 ta' filgħodu, l-ewwel mit-jum mindu daħlu magħna l-ewwel xuffiera nisa, il-kantin minn rieħa tfuħ ta' sigaretti issa ġabhom mitna waħda ta' fwejja u fjuri. Fil-kantin qabel konna nitkellmu biss fuq il-futbol, il-karozzi u x'fikeranda trejsi ta' takxo. Immissa ħadd m'għandu jasarda. Minflok fil-kantin tisma' bil-suq soap operas, make-up u x'riċetti tal-ikel. Ma nistgħux inkomplu naħdmu f'ambjent hekk. Iktar jgħaddi żmien iktar jittitu xuffiera rġiel u minflokhom jitlu xuffiera nisa. Il-qiegħed tisħon u dik li bdiet bħal battalja issa saret gwerra. Gwerra li qed tiqlil. Qed ngħidlek brother taf xi ġmil ta' partita tal-ostra kienet. Il-bieraħ provajt riċetta ġdida, chicken drumsticks. Tista' rom il-players kollha. Bil-patata mqaxra maħsula u nadifa. Il-kowler daħal. Fil-forza biex jieħu ftit kulum. Għala xut. Fil-patata. Ir-referi saffaru ħarek. It-salzetta għal-min inkosta, jien nħobb indaħlu. Min wara xut u gol. Il-toma. U l-forza. Inkredibbli. Tant fraħt li. Zed, ditlu xarabt il-koxox. Lejed tal-ostra. Għattaw biċċiet duqu u għajdi xintikol. Moment attenzjoni jekk joġobkom! Nilqaw maħna erba xufira nisa ġodda. Rosjen, Romilda, Janie u Graziella. Ladies, se nofdom fidejkom, x'tfemu ftit kif imorru l-affarijiet. Erba oħra l-aqwa. U kollha nisa. Erba tim oħra tal-waqt jiksbu l-maġġoranza assoluta daw. Leta, irridu namlu xi ħaġa. Ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk aħna. La gwerra jridu, mela gwerra l-gwerra. Kolla Marja jitkesfu u jibbukaw ħasbu li l-naħa jimpressjonaw. Ħakku sejjer timitana, id-dinja ta'kom daqskemm tagħna. Provawtuna ketta, ejjew provawtuna ketta. Provawtuna ketta, kullu għal xejn. Biex namlu xi ħaġa għaliex dan mhux sew. Tuħ ta' nifs bihom hawn ġew. Jippruvaw imma għal xejn, mienu l-aqwa nħawel minna tnejn. Provawtuna ketta, ejjew provawtuna ketta. Isma' brother. Li m'hemm xejn naqra super glue ma jistax isolvi. Super glue. Għal xi raġuni, ma nistax naqra jidi bimma l-istering. Dan xorkom jaw! Xogħolna, ma ma tarax Brenda xkull waħda. Dan għaliex qed twaħħal fina. Fimtuha brothers, twaħħal tajba, Armand. Isma', okni laqa. Ja, kont rajlek x'nagħmel laqlek. U jisu ġejħak daqqa waħda. Naħseb kif niddixina musa. Isma' bro, għamil li pjaċir waqaf ħokkax qed qabbad il-ħaklin li men. Bro, jew infadewna n-namus. Jew inkella tafawna xi ħaġa fl-uniformijiet. Marja, Jesu tikkubaw, sittu lil-nar ħadd impressjonaw. Ħadd mu sejjen timitana, id-dinja ta'kom daqskemm tagħna. Provawtuna ketta, ejjew provawtuna ketta. Provawtuna ketta, kullu għal xejn. Provawtuna ketta, ejjew provawtuna ketta. Provawtuna ketta, kullu għal xejn. Fejn fajt? Ejja, lessejtlek il-kafe, Kostanz. Ajma jaħasra. Ajma x'għandi ajma. Ixrob, Kostanz, naqa kafe.
Aj, ma jħassra. Kif qed inħossni mbukkata. U mux inti nħin kollu tibla, sirti sektank, kiltu l-sini nejlek Kostanz. Dalli kell kollu li jettikol, mux jamillek ġit. Aj, ma jħassra. Qed inħossni ħan esplodi. Mela mux tal-li isek tank, tal-li isek tank tal-gwerra. ħatta l-porga li tak it-tabib. Mux porok. Jek għandix, aj. Mela allura kif tridu jaddilek? Kos. Tiħoċ ħaġa li ċaqla. Ejja tini tefa minn wara. X'namel? Jekk għandix, mela tridni nil-qasam. Kos, ejja tini tefa minn wara. Ejja. Kollu s-sewejja. Wieħed, tnejn, tlieta. Ja, int bis-serjetà. Kos ħammur, għax qed jispotta. X'waħda di? Il-ġirien se jaħsbu ġejja l-gwerra. Hello? X'ċempil tagħmel? Iva l-xejn ngħidlek. Issa li kuku wieġeb Brian. Iva, Brian jinsab tajjeb. Ikolli ngħid li bħalissa tikellem xi waħda u ma qalli xejn ta' imma mniħri mhux twila l xejn. Għandi ġen biex ilqana magħha. Taf. Isma' kemm settu maddejja b'din l-istorja. Brian kiber veru, imma jiena nħoss għalih għaliex m'għandux ikollu l-ommu f'ħajtu. Li kieku tmur fuq u tkellmu. Sija Konza! Sija Kostanz! Ħajkolli naqta, għax wasal Brian. Terġa' xi ċempel u tħallix aktar żmien jgħaddi Marija. Inukli tkellem lili, kellem lilu. Sija Konza. Kollu sew, ma nafx kif qed narak. U kif tittarani ruħi, mhux is-soltu, inkwetata. Inkwetata fuq xiex. Ħabba dik tsejtek Kostanz. Taf kif inhi, kemm mistitika, ilha jumejn tgerger b'żaqqa, ħamur narandix bżonn xi ħaġa. Stresa għajja għattajtom daqska minn nħok bro. Kollom imħabba dawk li bar indisa. Skużi ta' immintom mhux ukoll għamiltulhom mela nsejtu għal biċċa xogħol tal-wirdien u tas-super glue. Isma' skużi sieħ bitammet ma mela tiżżomm magħna u magħhom. Ma ħadd. Imma dil-bika żejda mi tagħmel ġejt il-ħadd. Ma naqbilx miegħek Brian. Hemm bżonn nuru lil daw in-nisa li we mean business. U li mhux ħanoqgħodu għal tal-kolb ta' stat tagħhom, irridu nagħmlu xi ħaġa biex inwaqqgħuha waħda tajba nnejk. Ma ngħid jien x'taqbdu nagħmlu issa? Għal xejn, laqqas tifla tqum minn fuq il-loki, għadha torok żaqqa. Kelmet tabib. Heq tal-porok kieku, imma ma tiġ toħodhom, mur fema. Allura kif tidu jgħaddila jekk mhix toħodhom? Ijek minn għalija li mhix toħodhom. Imma jien bil-moħbi bajt minnhom fil-kafe. Inti issa li x'taħseb li ma sax inqala minn fuq it-toilet. Sija Konza? Inti ġenju, hej. Eħe, Bis-saħħa tiegħek. Naf kif nistgħu nagħtu talima lil dax xufiera nisa. Armand. Inta taħseb dak li qed naħseb jien? Espresso macchiato. Offrulhom kafe jaħraq, inħallu l-kitla d-baqba u nitfaw fija il-porro tazzija. Nduru kull ragazza, untura ġutazza, ta' parsi indiġna li ta' Tiberija. Flok xufira frodu, jispiċċaw fuq il-lom, no stresso, kemm intuhom l-espresso. Mi amore, espresso macchiato, por favore, espresso macchiato.
Espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato, espresso macchiato. Armando, Stuart, ma taħsbux li qed nesaġeraw issa. Nesaġeraw, għadna għazbis bdejna. Good morning, ladies. Kif intom ħilqat tajjeb dal-lejl, right? Da xkienu du mela tar xi ħmar. U għaxara, dal-lejl kontet naħsebek bejn u bejruħi ma tafx kif. U bdejt najt illi konnet nġibu ruħna, isna tfal żgħar. Dil-pika ta' bejnietna bżolli tiegħek. U wara kollox aħna tim wieħed, kważi familja. How sweet of you, Armando. Oh, Ma Ara. stajt faġġejta ħjar. Bħala turija ta' ħbiberija, il-kafe tal-lowm, ħalħalsu l-kom aħna. Ejja! Ejja! Sittom għodu relax, unservukom aħna, taħi. Tracy, għamlilna round cafe sunshine, u l-lum fuqna ta' ħalħalsu kollox aħna. qed inxaw xi ħaġa tintenjen. Naf li anka jien, ikolli lejt il-ħwejjex ta' Gertrude. Biex għammelin bħalkom, ma tantx tħobbu tagħmluha tal-galantomi. X'qed tippjanaw? Ej, naħna nipjanaw, mullem pjanaw. Għamlu intom, lili id-daħluli xejn. ħadd mu jħares, kollha li jenati. Għawnu l-kafe, ladies. Ixorbuħ, kif għadu jahraq, taħi, tal-baqra tijak. Ek sabiħ kullħat maqut. Xieħlew Sir Inspector, Armando Stewart xralla kafe kull wieħed. Allura lili, l-inspector ma tħallsulix kafe? Tixti għajser, mal-baqra. Le, x'jiġifieri tuħu taħħażel, għadek tal-baqra. Taħħa Stewart. La taħħa Brenda trid tiċċediħ l-inspector. Xfija b'daqsek, Ma raħawdu ħejja Sur Inspector la tridu. Oh, Brenda, tinkwita xejn taħi, issa nġibdek ieħor għal fidi. Għandu toma differenti minn tas-soltu. Imma tajjeb. Laqtu kollu ta' Sur Inspector. Ta' fint, għax mux bil-ħela u ċek. Zel. Mista sar il-ħin ta' ejja kulħadd fuq xogħlu. X'taħseb Brenda ħin morru? Ġejja, kif tixrob il-kafe? X'int tagħmel int? Isma' minni, minna u ftit ieħor tirringrazzjani. Tlaqna! Mela tlaqna, oh. Imma nejti nista ximis, brother. Issa siħbi, issa kemm noqogħdu relax u nistennew lil parok jibdew jaħdmu. Sejħdu dak li ħabba, x'tintibta tu ġonza biex jaqtu l-esiġenzi tagħna żgura. Il-kikra ta' fetana, taħnilhom il-musrana, u lejn il-loki ħadu rankatura. Fu min triqtu biex jagħmlu imsareno, nostrenso, u ħadem nik l-espresso. Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, espresso macchiato, espresso macchiato.
Sur Inspector! Sur Inspector, tista' tgħidli fejn kont taf kemm il-infittxek jien. Tani onorevoli kont qed nagħmel faċenda wara naħseb hawn xi virus tal-gastric. Ħajkolli nerġa'. Għalfejn in, Sur Inspector. U iftaħ id-dek sew, għax għandi aħbar kbira x'intik. Il-bieraħ il-gvern wara laqgħa tal-kabinet iddeċida li jagħmel renovazzjoni tas-sistema tat-trasport pubbliku. Ħaneliminaw dal-karozzi antiki koroħ waħx u antiki daqstanti. Fl-istess ħin ħaneliminaw ukoll ir-rotot kollha. Bekk il-gvern ħajkun qed jinvesti 10 miljuni biex ninkunu ħanimportaw karozzi tal-linji minn barra. State of the art. Eleganti, ekonomiċi, effiċjenti. X'taħseb, Sur Inspector, il-valur ta' daw qabad nieżel. Onorevoli, anka tiegħi qabad nieżel. Min sa jimmissja dal-karozzi antiki u neqsim il-komditajiet? Il-vizjoni tagħna hi li llum li nġibu karozzi tal-linji state of the art. Dal-karrakki ħajaw ma jgħawx misniena skrepjanijhom. Ma jiswaw xejn iktar, dan ħajkun tmiem il-karozzi tal-linji kif nafuhom illum. Gracie! Bonġu, Sinjura! Is-soltu? Stramba kif kuljum dejjem taqbad l-istess karozza tal-linja. Poġġi dejjem fuq l-istess sit. Bidrit il-mera ta' driver. U ma terġax tinżel qabel nerġa' waqfek fl-istess stop li minnu nkun ġbaltek. Ma narajx tagħmel sens x'inhu l-iskop li taqbad tal-linja biex ma tmur imkien. I can't believe we have to take the bus again, Bridget. Issa kemm ixewwu l-karozza, Sinjura Kontessa. Bħalissa għadant il-mekkanik. But I can't keep doing this any longer, not even Gigi. Let's go! Batitilek is-Sinjorina Lizette għalt li tistennik il-lejla biex twassala sad-diner. Fidejja! Is-Sinjorina Lizette fortunata ħafna li għandha l-xat bħalek. Ek taħseb! Brian fejn bqajt ħi? Aħna mhux 10 minuti ilu ftemna. U hija għadu l-ħin? X'għandu x'jasam ħi, jiena niddejja nistenna sa. Iva naf għandek raġuni ma Gracie qabada laċċux. Kelli bżonn nieqaf inti għall-petrol. Tiem moħħok fil-ħmerijiet, Brian. Liz! Owejja, Liz! Bonġu. Bonġu, Sinjura. Is-soltu? Grazzi, Brian. Kif tafx jisimni? Isa Bridget, għax ħanitilfu l-bus, hi, għabġel naqa. Sinjura Kontessa, biz il-mekkanik donnu għadu ma l-estirek xil-karozza. He did actually, 2 days ago. U xorta ħataqbad tal-linja? The thing is, she's really loving it. U plus, petrol became so expensive these days, eh? So, jekk tal-linja sejra in the same direction, might as well, lux. Isa Bridget hi, ġibna qalba ktijiet, ha? Ejja ħalli ngħidlek, Bridget. M'għandek xalfejn, Dorian għandek. Le, ma tarax. Mela xi ngħidlek? Grazzi ħafna. Xraħat fuq ġibt miegħek. Hemm x'għandek ġol-borza? Kristini, trid? Le, ma tarax, mhux sew noħodlok. Mhux li tkun qed toħodhom, imma mis-Sinjura Kontessa. Dik għandha minn fejn. Bridget għali jista' jkun. Lizet ħallitlek xi nota lija llum. Le, ta' illum xejn ma tatni. Ma jimpurtax, Bridget. Grazzi xorta. Speċjalment tal-krustini. La jiġbuk, id-darba li mhix, nixtilek. Ħanaqbad ninkwieta, Grace. Suppost li Zed diġà edaw. Nispera li ma ġrala xejn. Bonġu, Brian. Bridget, għalli jista' jkun li Zed ġrala xi ħaġa. Domt nistenni għal-bieraħ imma baqgħet ma tfaċċax. Naħseb aħjar tkellem lila. Bridget, jaqgħu hemm xi ħaġa li m'intix tgħidli.
Is-Sinjorina Lizette ħadet il-karozza tax-Sinjura Kontessa. Qalet li issa l-karozza ma disbeħ Sara m'hemmx għalfejn twassala. Tiranġajji. Hekk qaltlek. Dispjaċini. Taf xiex Grace. Kelli raġun. Fid-dinja kulħadd jiddiżappuntak. Brian, għandi ħabar ħażina. Għadni kemm smajt il-Ministru jgħid lill-Inspektor li se jdaħlu tal-linja ġodda. Qalu isbaħ, ikbar u iktar komdi. Tajjeb hekk ħajżidu l-karozzi tal-linja. U lejja ħasra Brian hi mhux hekk. Ħajdaħluhom minn flok dak li qed nużaw bħalissa. Fimt? U dawk li qed nużaw bħalissa x'ħajamlu bihom? Il-Ministru qal li se jiġu skrapjati. Skrapjati? U Gracie? Jiddispjaċini hu. Le ma jistax ikun hemm bżonn nagħmlu xi ħaġa. Inkellmu l-Ministru. U se nieħdu b'daqshekk. Taħseb li ħajjisma' minna? Minna forsi le. Imma jaf jisma' mis-Sinjura Kontessa. Iju l-Ministru tgħid kemm huma ħbieb dwar. Jekk intkom tkellmu lil Lizette biex tkellem mamma u tkellem il-Ministru hi, jaf forsi taslu. Mhux idea ħażina kieku. Bħalissa Lizette fejn nistgħu nsibuha? Fejn taħsbu? Taqna. And the boys are back with diner Tattili! Hey, ups, sarra xerba flower saw, here, the diner. Ladies, għamlu round drinks, hey, għaxan nalaċ. Murara kem aħħajt. Oh, boys! On the house now. Daw ma fihomx porok ta'. Stew, dik kif taf bil-bicċa tal-porok? Ma nafx, milli ngħidlek li kien tafla u tafla tajjeb. Mela l-aħħar darba semmejtni bismi. U issa llum ġu nissemmi l-biċċa xogħol tal-porok. Imma ngħid jien din id-dajja kif tab aħna x'għamilna fuq il-post tax-xogħol. Żomm naqra sieħ biex għaddeħsib ħażin minn rasi. Jista' jkun li tili tad-diner. X'għand jaħdem magħna men. Ejja ntuwom show sister, ħal nġennu l-dal, Mr. Sur, Mr. Slow, Mr. Go, Mr. No, Mr. Sur, Mr. Slow, Mr. Go, Mr. No, Mr. Meħba l-kol dan id-diner mill-ġdid, post fejn jitpaxxew lajnejn. Mr. għaj xi trid, forsi nisfin l-etnejn. Dili x'dajner għandha. Dili drama queen. Iżegleglek il-patata u top il-boys imarċi. Voulez-vous que j'aie de moi ce soir? Voulez-vous que j'aie de moi? Ta' dajner il-ħolm isir realtà. Iġġib għajnejk wara widnejk. Kemm tgħid kelma waħda u tarani jew ħdejk. Dili x'dajner għandha. Dili drama queen. Iżegleglek il-patata u tħobb il-boys imqarċi. Voulez-vous que j'aie de moi ce soir? Voulez-vous que j'aie de moi? X'int tagħmel Brajni? Liz, għandi bżonn inkellmek. Ejja allura staffa tiska. Naf Liz, għandek raġuni ma urġenti. Għandi bżonnok tkellem il-ommok. Fuq Gracie. Il-Ministru ħajdaħħal karozzi tal-linja ġodda. Ikbar, isbaħ u aktar moderni. Ma jinxantix naqsam ħin. Forsi ommok tkun tista' tkellmu li żed ommok ħbib ħafna mal-Ministru. Gracie tfisser ħafna lija. Ma nimmaġinax ħajti mingħajra. Ma li jidħlu l-karozzi l-ġodda, il-Ministru ħajkun qed jiskrapja l-karozzi li qed nużaw bħalissa. Inkluża Gracie. U għaj ma Brian hi, mux aħjar ikonna karozzi ta' tal-linja aktar komdu aktar moderni hi. U Gracie. Gracie kun mi biċċa karozza ta' tal-linja Brian hi. Tiklaq waħda u tiġi oħra. Jiġifieri m'intix ħatkellem għal ommok. Jiddispjaċini Brian hi, imma għandi problemi iktar seri minn dal-affarijiet. Skużani.
tkellim ta' x'għamilt. Għal xejn. Ma tix tidħol fija qalet. U issa se nagħmlu. Ma tantx hemm x'tagħmelux. Jekk jogħġbok Brenda. Għandi bżonn noqgħod daqsxejn waħdi. Ma' Grace. Jekk ikollok bżonni, se nkun hawn. Se jaħlef il-każ, okej? Bonġu, Sinjura. Is-soltu? Għandek għajnik homor. Ja, kunta tibki? Min? Jien le, x'tibki. Dak tassefaw. Daħal li xi ħaġa f'għajnejja ta' dak kollox. Jekk għandek bżonn titkellem, Brian, jien hawn għalik. Skużi ta' ma. Int kif taf x'jisem? Jien ma naf xejn fuq hekk li kuljum dejjem taqbad l-istess karozza tal-linja, tieħu dejjem l-istess dawra u tpoġġi dejjem fuq l-istess sit. Is-sit li minnu nkun nista' narak l-aħjar. Skużani ta' li xi trid tarqali. Int li tafni, jien lilek ma nafekx. Intommi. In-snin naqbad l-istess tal-linja u noqgħod bil-qeda fuq l-istess sit. Mhux biex nivvjaġġa. Ma biex forsi xi darba nsib il-kuraġġ biex inkellmek. U x'qed tippretendi minn għandi issa? Min nistenna xejn, Brian. Naf li weġġajtek ħafna u mhux nistenna li ħataħfirli. Imma xtaqtek tkun taf jien ma nsejtek qatt, Brian. Darba li narak is-suq tal-linja. Niftakar f'kemm konna ninżlu l-bajja ta' San Tomas fis-sajf. Kemm kellek forsi xi 6 snin. Kont nagħmilek il-ħobż bit-tadam. U konna naqbdu bus number 29. U kollox kien perfett. Waqt titlaq. Kuna flin, dejjem
Jisimha l-mama. Marija. Marija, grazzi. Grace. Armand, tisma', Ah, konti għad fit-toilet tal-irġiel. U sibdi. ikxin. Riġa ħamra. Ezbun fejn ġietux. Qed jisa ta' xi jasfur jew ta' xi pappagal. Kiku pappagalli għadna kem trejta uġew. Għal waħda għanna dej, tliet, erba. Tu għal-wicċu. Mossux. Fejn huma x-xufiera nisa ta' nodu, qasaw ħossom. Armando, siwa temmek xadkom fidejkom. Riġa ħamra, sur inspector, hi, kont qed nipprova nifhem minn fejn ġiet. Tifhem xejn ġibalaw dik tiegħi m'għandunax tuwaqatli. Zomma, raġbi. Dik ir-rejxa nafa minn ximkien jien. Inġabru ftit għax għandix ngħidilkom, boys. Boys. Min jgħidilna boys is-soltu. Esma, sur inspector. Ix-xofera nisa fejn dolodu ma jidrumki. Fuq hekk xtaqt inkellimkom għandi aħbar tajba u aħbar ħażina bli ma triduni nibda l-ewwel. Bit-tajba, mhux ovvja liħor. Wara dak kollu li nqala, l-kumpanija xejn ma ħadet pjaċir, allura ħarġet policy li annullat il-policies kollha ta' qabilha. Illum il-qoddim mhux ħajkun hemm aktar xufiera nisa. Ix-xufiera nisa tkeċċew, ma law. Mhux eżatt keċċew, ġew rilokati fil-woli oħra. Awej, ma tat l-aħjar aktar, u fejn ma lejna. Għal assikkatura brewsa fl-axar ma naqrab min jindaħlu n-nammen. Taġlux boys għad baqa l-aħbar il-ħażina kif qedtilkom. Wara dak kollu li nqala l-kumpanija xejn ma ħadet pjaċir. Porok fil-kafe, wirdin fil-karozzi tal-linja, superglu, il-post tax-xogħol huwa ambjent serju u m'hemmx lok għal dak tip ta' ċajt. Għal daqstant, iddeċidiet li żżid l-ammont ta' inspectors u millum ħajkun qegħdin jibdew l-ewwel 7. Rosjen, Romilda, Jamie, Graziella, Gertrude, Sally u Brenda. Flok xufira nisa! Inspectors nisa! Taf xiex blow, kienu joġbuni iktar meta kienu xufiera. Sa fl-aħħar tibtu kappell jiġikom. U saf fl-aħħar jien ħankun nista' nirtira bil-kwi. Ġifieri nista minn l-ekser. Aw, ritnejt daqshekk tajnik hawnhekk. Hawnhekk, parjek tidu tarawni, dejjem tistgħu tgħaddu sad-diner, boys. Sten, id-diner. Ittajt li l-inspektor! Dilli tad-diner! Illum tal-aħħar Grace. Min għada jidħlu l-karozzi l-ġodda. Min kellu jgħidli. Da se jkun l-aħħar vjaġġ tagħna. Nisfera li taf li sbieħ kemm huma sbieħ, kbar kemm huma kbar. Komdi kemm huma komdi l-karozzi l-ġodda. Inċorta tiqbad number 1, Grace. Lilek ma nibdek ma xejn. Kif qed tħossok illum Braj? M'hemmx tagħmelux. Kif jgħidu. U l-bidu fih it-tmiem. Għandek raġun. Imma taf xiex? Allura għax ma nagħmlux l-aħħar vjaġġ ta' Grace memorabbli. Trid? Jieni li jomri u zmini xufier tar-rotta 29 li titlaq mill-karwija tgħaddi miż-żejtuna l-wieti lajn. Nibda minn filgħodu kmieni nibqa' sejjer sa tard bil-lejl. L-istess triq, l-istess passiġġieri issir tafhom u tgħid kelmtejn. Dan se jkun l-aħħar vjaġġ, vjaġġ li nixtiequ jibqa' sejjer u li kieku kelli ċans kont nażel li nibqgħu nhar dejjem mela tlaqna fuq l-aħħar vjaġġ. Kienet karozza speċjali, forsi dom ftit sakemm intu ngħid.
l-aħħar stop stadina li futur imxejjer. Imma fid-dinja mxejna dejjem, għal-dejjem. Wasanna fl-aħħar waqfa, spiċċat il-ġurnata tax-xogħol, il-passiġġieri kollha niżlu u dalwaqt ninżel jien ukoll biss. Forsi dak l-aħħar vjaġġ ilma nixtiequ jibqa' sejjer u li kieku kellu ċans kont nagħżel li nibqgħu għaddejjem ma ninsa qatt tal-aħħar vjaġġ. Fuq ir-rotta numru 29. Oh yeah. Fuq ir-rotta numru 29. Oh yeah. Fuq ir-rotta numru 29. Il-karozza kollha għall-scrapyard. Majja, ma saga? Cliff, bus number 29. F'liema sens, ġifieri l-bus number 29? Bus number 29 mhux ħad tkun qed skrapjata. Sena minix nifhem ta'. Kif? Għala le? Astrajta jien! Sinjura Kontessa! Vera ma fis first class. Tintħenu zommisħana. Ma jaħsra ġiġi li Grifondovit. U ma sejtu ħalli għati diskrapjata u x'notify could help jaħsra. Sinjura Kontessa, kif irnexxielek? Kellimt il-Ministru. Him and I are old friends. Konna past lovers. Insomma, provajt inġelu jarġa jaħsibha fuq id-deċiżjoni li ħa biex uqqaf ir-rotta numru 29. Meta ma wasalt imkien, I did the next best thing. Xtrajta jien, issa Gracie saret tiegħi. Xorta mista tibqa' topera bħalma kienet imma l-menu mhux se tiġi skrapjata. U meta tixtieq Brian, you're more than welcome biex tiġi tara. Sinjura Kontessa, m'għandix klim biex nirringrazzjak. Grazzi ħafna lilek, lil Gigi u lil Lizette. Lizette? Napprezza li kelmitek. Lej, Lizette qatt ma kelmitni. Kienet Bridget li kelmitni, jekk trid tirringrazzja lil xi ħadd. Ringrazzja lilek. Bridget? Ma xajt inħallik titlef fil-Gracie mingħajr ma nagħmel xejn. Mhux meta naf kemm fisser għalik. Issa, kif qaltlek is-Sinjura Kontessa, tista' tiġi tara meta trid. Niġi żgur. Niġi nara l-Gracie u nara lilek. Kikun hu gost ħafna. Kostanz, jienet nara sew, Brian abbinna. Grazzi bambi, it-taltana nstema. Ara naqra Kostanz, jisu l-biraħ konna nikwetaw li Brian ħajqpa waħdu biex issa sab l-imħabba. Salva lil Gracie, forsi min jaf ma' żmien. Jirranġa mombi wkoll. U toqgħod tajtux, kulħadd iżappuntak. Ħlif Gracie. U lanqas illum ma diżappuntatu. Goodbye, Grace. Mhux goodbye, Brian. Imma see you later. Gracie, Gracie, jiena se nimmisja. Tieħux għax se niġi spiss nara. Jien dejjem kont hemm għalija. Grazzi tal-biberija. Xi żmien ferrit issa mur strid grazzi ta' dal-memorji sbir. Gracie, Gracie, ostok ma jieħdu ħadd. Ġejja u sejra biex twassal lil kulħadd. Bil-miljon tfal u jleqqu
naqas 10 euro. Il-laħwa kemm hawn boys ta' wara ħanara naqaxaw. Forsi nsib wieħed iwassalni sar-raħal. Il-laħwa. Mister, hey! Għala taċaru soltent Pepe kemmu ero. Mister, hey! Twassalina qasar raħal. Għala Mario, mela għallibt mara, ifem intel wahi, u min nisbaħ minnek ta' proset. Raġel tjafajtu d-dajner il-bira. Għala Mario liħor jaħassa, konna nkunu 3 bankijiet, Mario jienu Mario liħor. Jaħassa konna nkunu herwin. Xraħa tal-ħama, waw, nafsek law xaħat tibiħ it-salzet tal-Malti. Għara l-mister il-qarax tleqi ħasra kemmu elu. Resti għal-wahda tal-aħħar! Wadda bini maestro! Mr. Go, Mr. No, Mr. Sur, Mr. Slow, Mr. Go, Mr. No, Mr. Dilly, dilly, da-da-da-da. Dilly, dilly, drama queen. Ixrek niklek il-batata. Und fuq il-boys in-qarċwin.